Min barra x-xogħol tradizzjonali fit-tafal u l-pastellina u t-tinqix fl-injam u l-ġebel, il-klassi tal-iskultura fl-Iskola tal-Arti, il-Belt, qed tintroduċi wkoll tekniċi ġodda u xogħol fl-installazzjoni. It-tim ta' Maltarti tkellem ma' wħud mill-allima u l-istudenti li l-etajiet tagħhom ivarjaw minn 6 snin sa 9 sena dwar il-ħiliet li jiksbu tul dan il-kors. Ġel-Iskola tal-Arti jien inkarigat li nieħseb il-klassi tal-iskultura, il-modellatura u l-casting. L-iskultura kienet xi ħaġa li kienet toġobni minn mindu kont żgħir. Sfortunatament fl-età tiegħi żgħira l-iskultura kienet xi ħaġa li ma tantx kien hawn edukazzjoni tagħha. Illum ġa kindergarten, it-tfal ġew esposti għal dan l-affarijiet. Prattikament ġa l-klassi tagħna tal-iskultura hemm tradizzjoni fejn student jimmodella, jiġifieri qed jikkopja minn fuq kast u jagħmel verżjoni tiegħu. Jiġifieri jimmodella bil-pastellina jew inkella bit-tafal, id-differenza hija li l-pastellina ma tinxifx, it-tafal titieħu ħsiebu kuljum tagħtih ix-xarrab, però il-proċess huwa simili timmodella. U wara jinbidel f'ġibs. Dejjem kelli flair għall-arti. Isu xi 20 years ago kont bdejt kors ta' ċeramika. Kien part-time, kien fil-għaxijiet evenings, però mbagħad kien waqaf dal-kors għal full-time, ovvjament ma stajtx inkomplih u dal-aħħar 7 snin arġajt isni tajt attentat ieħor biex nibda dil-iskultura. Aħna hawnhekk isir modeling minn fuq statue sculptures li diġà għandna li huma cast sculptures tal-ġibs. Per eżempju dan li għandi warajja, dak ġi terz ta' wieħed ikbar. Xi ħaġa li qegħdin nintroduċu hija li tista' timmodella dirett bit-tafal u żommu tafal. Jew tiżvojtah biex imbagħad jinħaraq ġewwa il-forn u jsir terrakotta. Jew inkella tibneħ vojt mal-ewwel. Din xi ħaġa li qegħdin naħdmu fuqha, bdejna matul dis-sena li għaddiet anke minn terrakotta nibduhom anke f'ċeramika, ġifieri jerġa' jidħol fil-forn jingħata l-glaze, qegħdin f'dan il-proċess bħalissa. L-iskultura tinqasam f'materji differenti wkoll, f'waħda suġġett minnhom huwa il-modeling and casting fejn l-istudenti jitgħallmu jtellgħu bit-tafal jew pastellina xogħlijiet tridimensjonali, imbagħad ikollhom is-section l-oħra fl-istess suġġett fejn jitgħallmu jieħdu l-forom tagħhom u allura jkollok ir-replika. Aħna għalissa nużaw il-waste mold techniques u għandna wkoll is-suġġett ieħor wood and stone carving, li huwa wkoll suġġett tradizzjonali li issa ilu żmien fl-Iskola tal-Arti fejn l-istudenti jitgħallmu it-teknika li jonqxu fl-injam u t-teknika li jonqxu fil-ġebel. Però wkoll minħabba li dan l-aħħar fl-iżvilupp fl-arti in ġenerali, il-pittura u l-iskultura narawhom resqu lejn xulxin, overlappjaw, eċċetera. Ukoll fil-suġġetti varji anke tal-pittura nibdew nidħlu wkoll fit-3D. Nhar erba' jkollna l-junior classes fejn mija jkollhom sessions fuq it-3D ukoll. Jiġifieri diġà qegħdin inrawmu ġenerazzjoni li jistgħu jibqgħu tielejn minn età żgħira u jispiċċaw hawnhekk. L-Iskola tal-Arti issa m'għadix biss tħares lejn it-teknika tradizzjonali, imma qed nippruvaw ukoll nibdew nersqu naqra lejn dak li qed jiġri wkoll barra minn dal-ħitan. Ma nixtiequx illi ma jsirx enfasi fuq id-disinn, naħseb dak waħda mill-iktar
għodda f'saħħithom illi għandna aħna, waħda mill-punti f'saħħithom illi aħna xorta nisqu fuq id-disin għax naraw li nemmnu li huwa l-bażi ta' ħafna affarijiet fejn tal-art in ġenerali, imma wkoll qed nippruvaw nagħmlu ħafna input fuq il-kreattività, fuq l-oriġinalità tal-istudent illi mhux joħloq il-kopji imma li jitgħallem teknika biex joħloq xi ħaġa hu. Hija waħda mill-punti li qed nisqu fuqha. Anke fejn tidħol storja tal-arti diġà preparajna programmi li qatt iridu jiġu attwati iktar il qudiem fejn ikun hemm ukoll studju kritiku u fejn ikun hemm ħafna iktar l-input tal-istudent milli nitgħallmu informazzjoni fuq dak li ġara biss.